Fit-tmiem il-ġimgħa li għadda 13 il-bdot tal-Linja Nazzjonali Air Malta irrappurtaw li kienu ma jiffilħux u ma marrux għax-xogħol. Dan bil-konsegwenza li ħall effett fuq numru ta' titjiriet. Dan intqal fi stqarrija tal-Air Malta li wrid dispjaċir tagħha l-imġiba ta' ċertu bdoti u qalet li għamilhom huwa inaċċettabbli. L-Air Malta għamlet referenza wkoll għal dak li ġie rrappurtat fil-ġurnal Malta Today fejn allegatament wieħed mill-bdoti ttardet titjira tal-Air Malta għax mar jixtri l-fjuri minn ħanut f'ajruport. Dan bil-konsegwenza li mijiet ta' passiġġieri tal-linja tal-ajru l-Air Malta kellhom jistennew ħin twil fl-ajruport wara li l-bdot ma mexiex ma' struzzjonijiet li ngħata biex jiġu lura Malta u jabbi grupp ta' passiġġier lejn Palermo għax mar jixtri l-fjuri minn ħanut f'ajruport f'Amsterdam. Fi stqarrija separata l-Unjon tal-Bdoti l-Alpa ċaħdet dan il-każ u qalet li l-ħtija tad-dewmien fit-titjira huwa tort ta' tmexxija tal-linja tal-ajru. B'reazzjoni l-Air Malta qalet li jiddispjaċiha ħafna l-mod kif ċertu bdoti qed iġibu ruhom, anke jekk saħqet li hemm ħafna bdoti li rispettaw lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Saħqet kif minħabba kwistjonijiet bħal dawn ħafna mill-ħin ta' tmexxija qed jispiċċa jkun iffukat biss biex jiġu solvuti dawn il-kwistjonijiet industrijali. L-Air Malta fakret li min-naħa tagħha u sa fejn ta' fi laħqet qbil mal-Alpa fuq il-kwistjonijiet kollha pendenti. Fil-fatt l-Air Malta aċċettat u għadet tistenna li tiffirma l-ftehim propost li nbagħat lill-Alpa fid-29 ta' Ġunju li għadda. L-Air Malta qalet li r-realtà hija li l-Alpa qalet tinsisti għal garanzija mill-Gvern ta' 700,000 euro bħala parti minn skema ta' irtirar kmieni għal kull bdot anke jekk il-kumpanija tfalli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.